Il-gazzetta Illum zvelat kif lejlet l-elezzjoni ġenerali Jason Azzoppardi ħareġ mal-115 l-enchroachement. Fl-ewwel ta' Jannar biss ingħataw 30 enchroachement biex art pubblika tgħaddi f'idejn il-privat. Il-gazzetta Illum zvelat kif apparti dawn it-30 enchroachment ingħataw 60 oħra fid-9 ta' Jannar, 15 l-enchroachment fi frar u 4 oħra li saru fl-aħħar 48 siegħa qabel elezzjoni ġenerali. Jason Azzoppardi qed isostni li m'għamel xejn ħażin filwaqt li Simon Busuttil qed jgħid li m'għandux dubju mill-integrità tiegħu. Le, assolutament. Jiena għandek xi dubju inti fuq l-integrità ta' Dr. Jason Azzoppardi? Jiena m'għandix dubju fuq l-integrità tiegħu. L-Illum zvelat ukoll li qatt sostanzjali ta' enchroachments ingħataw propju fil-lokalitajiet li jagħmlu parti mid-distrett li fih jikkontesta Azzoppardi. Enchroachments oħra ingħataw f'Għawdex fejn il-Partit Nazzjonalista kien jaf li għandu problema elettorali kbira.